Aaron Farrugia, segretarju parlamentari responsabbli mill-fondi tal-Unjoni Ewropea, huwa konvinti li pajjiżna għandu bżonn aktar flus mill-Unjoni Ewropea. Dan wara li fis-7 snin li għaddew Malta ħadet aktar minn 1.2 biljun euro, flus li ġabhom l-aħħar gvern nazzjonalista u li għadna ngawduhom sal-lum. Madankollu f'kummenti lil Net News Farrugia ma kkommettix ruħu jekk hux se ntejbu l-pakkett finanzjarju. Minkejja l-istqar lill-Kummissjoni Ewropea hija konxja mill-fatt li għandna bżonn aktar flus. Aħna qed ngħidu li għandna bżonn fondi Ewropej FRD għal Malta illi jikkonsolida jsaħħaħ it-kabir ekonomiku li kellna f'reċentament. FRD tfisser inqas jew iktar? FRD li fisser illi il-formula matematika nirrispettawha imma l-Kummissjoni Ewropea temmen u taqbel magħna illi Malta għandha bżonn iktar fondi Ewropej biex issaħħaħ u tkabbar il-growth li kellna fl-aħħar snin. L-istennija għal fondi li jmiss hija waħda kbira anke meta wieħed jiftakar li sal-lum pajjiżna għadu jgawdi bil-bosta mill-aħħar pakkett tal-Unjoni Ewropea akkwistat taħt l-Amministrazzjoni Nazzjonalista. Tant li bħalissa l-Arċidjoċesi ta' Malta għaddejja bl-akbar proġett ta' restawr li qatt sar f'Malta f'daqqa. Ix-xogħol ta' restawr u konservazzjoni huwa mifrux fuq 15 il-parroċċa f'Malta u Għawdex b'investiment kapitali ta' 2.2 miljun euro li minnhom 80% huma fondi tal-Unjoni Ewropea. Dan huwa xogħol ta' restawr bla preċedent għaliex qegħdin nirrestawraw il-faċċati ta' diversi knejjes parrokjali, mhux biss qed nagħmlu anke studji ġeotekniċi, qed nirrestawraw opri tal-arti u anke kappella l-oħrajn. Fost ix-xogħol li qed isir hemm dak fuq il-faċċata tal-Knisja tan-Naxxar li kif tispjega l-perit Amanda De Giovanni mhuwiex xogħol faċli. Din il-faċċata minħabba l-orjentazzjoni tagħha għandha pjuttost kulur partikolari li huwa ħamrani ħafna u qed nagħmlu l-almu kollu tagħna biex kemm jista' jkun nikkonservaw din il-patina li laħqet ġabret din il-knisja din il-faċċata. Sfortunatament kważi spiċċat roundabout fejn kwantità kbira ta' karozzi għaddu kuljum immedjatament magħha li sfortunatament qed iħalli l-konsegwenzi tiegħu minħabba n-nugrufun. Il-maġġoranza tax-xogħol irid isir kollu blidejn, ħafna drabi bi brushes pjuttost żgħar biex wieħed jilħaq il-partijiet l-iktar ta' ġewwa tad-dekorazzjonijiet. Ix-xogħol ieħor qed isir fil-parroċċa ta' Santa Elena f'Berkirkara kif ukoll dawk ta' Ħattart, Ħaddingli, Ħalbalzan, Ħalarawr, Ħaltarxien, il-Mellieħa, ir-Rabat, l-Imdina, l-Imġar, Marsaxlok, il-Knisja ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid kif ukoll il-Mosta inkluż il-Bidnija. Dan apparti numru ta' pitturi u opri oħra tal-arti, il-ħolqien ta' mużew fil-kmamar li wieħed isib fil-pjazza tas-Santwarju tal-Mellieħa, ir-restawr tal-arkivju fil-Kurja tal-Arċisqof u studju dwar l-intervent meħtieġ għall-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija f'Birkirkara.